Il-Fond Soċjali għall-Iżvilupp Nazzjonali ħabbar li se jinnegozja ma' sedin ta' proprjetajiet privati biex jakwista binjiet li bħalissa huma okkupati mill-gażini tal-Banet. Dan biex jipprovdi soluzzjoni ġusta lis sedin ta' proprjetajiet privati u jiġu evitati sitwazzjonijiet ta' żgumbrament ta' gażini tal-Banet mill-postijiet li jinsabu fihom bħalissa. Kumitat magħmul minn esperti se jwettaq in-negozjati mas sedin tal-proprjetajiet li se jkunu bbażati fuq parametri predefiniti u konformi mal-missjoni tal-NDSF li tappoġġja proġetti ta' importanza nazzjonali. Meta jiġu akkwistati proprjetajiet, dawn il-postijiet jiġu trasferiti lil gażini tal-Banet rispettivi taħt titlu ġdid ta' Kera fit-Tul. Dawn id-dettalji nataw f'konferenza tal-aħbarijiet mill-Ministru għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali José Herrera u Segretarju Parlamentari għaċ-Ċittadinanza u l-Komunitajiet Alex Muscat. Il-Ministru qal li dan il-pass seta' jsir wara proċess metikolus li matulu evalwaturi indipendenti provdew valur u opinjoni dwar is-siti li jinsabu f'sitwazzjoni prekarja jew diġà f'tilwima dwar l-okkupanza legali tagħhom. L-investiment li se jagħmel il-Gvern huwa bla preċedent għax aħna qed nipproponu xejn inqas milli nixtru dawn il-każini aħna u b'mekkaniżmu li jagħmel sens ekonomiku mbagħad nikruh lil każini tal-Banet bi prezz sussidjat biex ikunu jistgħu jaffordjaw li jibqgħu f'dawn is-siti. Is-Segretarju Parlamentari sostna li dan il-pass kuraġġuż huwa maħsub li temm snin ta' inċertezza li għaddew minnhom il-membri tal-gażini tal-Banet u s-sidin ta' proprjetajiet privati. Ħankun qed nużaw l-NDSF, dak il-fond li fih warrabna ħafna ġid matul is-snin mill-inizjattivi ta' residenza sabiex nixtru, ninvestu f'dawn il-gażini. Ħankun qed nappuntaw esperti sabiex jinnegozjaw ma' sidin privati u l-intenzjoni tagħna hija li naslu fi qbil. Naslu f'kompromess fejn jintlaħaq prezz ġust għas-sidin privati, prezz jkun jagħmel sens anke għall-NDSF li tinvesti f'dik l-istess proprjetà u nagħtu finalment ngħid jien serħan il-moħħ lis-soċjetajiet lil dawn il-gażini li sallum mhumiex is-sidin tad-dar tagħhom li mbagħad ħajkunu qed jiftehmu mal-Gvern. Il-pass tal-lum huwa turija ċara ta' kemm il-Gvern jaraf kemm il-Banet huma parti importanti mit-tessut soċjali Malti u mill-kultura Maltija. Din kienet weda fil-manifest elettorali tal-Partit Laburista li minn dejjem kien konxju tas-sitwazzjoni delikata li jinsabu fiha ħafna gażini f'riskju li jitilfu l-proprjetà.